5 wara l-qtil tal-blogger Daphne Caruana Galizia, il-Pulizija talbet lill-Maġistrat inkwirenti Ent Nivella sabiex jiġbor il-laptop li kienet qed tuża qabel mewta. Żvelaw dan ma' One News imkejjen qrib l-investigazzjoni li qalu li l-Maġistrat talab lill-qraba ta' Caruana Galizia biex jaddulu l-laptop sabiex il-Pulizija tkompli tinvestiga l-każ. Madankollu hu mifhum li dan il-laptop qatt m'għadda f'idejn il-Maġistrat. Dan bil-konsegwenza li l-unika laptop li l-Pulizija setet tanalizza kien dak użat sal-2015 u li prattikament ma kien fih xejn li seta' jkompli jitfa' dawl fuq il-mottiv wara l-qtil ta' Caruana Galizia. Sorsi legali qalu ma' One News li ġala darba l-laptop ta' Caruana Galizia m'għaddix f'idejn il-Maġistrat inkwirrenti, il-Maġistrat se tuża l-poteri tiegħu u ordna mandat ta' tfittxija fid-dar ta' Caruana Galizia. Dan sabiex il-Pulizija televa dan il-laptop li jista' jkun kruċjali fl-investigazzjonijiet tagħha. It-talba tal-Pulizija lil Maġistrat Ent Nivella saret wara li l-Pulizija ntebħet li l-laptop li ġabret mid-dar tagħha ma kienx dak użat minnha fl-aħħar snin. U mifhum li l-aħħar laptop li kienet qed tuża Caruana Galizia għandu tarif importanti li jista' jgħin fl-investigazzjoni. Fil-fatt, fil-kumpilazzjoni tax-xhieda fil-konfront ta' 3 akkużati, l-espert tal-qorti Alvin Cardona qal li l-unika laptop li ngħata biex janalizza kien dak li Caruana Galizia kienet tuża sas-sena 2015. F'Diċembru li għadda waqt il-bidu tal-kumpilazzjoni tax-xhieda, l-Ispettur Kert Zara kien xedt li fuq ix-xena tad-delitt ma nstabu l-ebda traċċi ta' laptop u għalhekk hu mifhum li dan il-laptop intuża għall-aħħar darba fid-dar ta' Caruana Galizia. Fil-ħarġa ta' nhar il-Ħadd li għadda tal-Malta Today ingħad li r-raġel ta' Daphne Caruana Galizia ma rridx iwieġeb jekk il-laptop kienx fil-pussess tal-familja, dan anke jekk uliedu qed jikkummentaw il-ħin kollu dwar il-każ madwar l-Ewropa. Bil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia hemm 3 persuni akkużati u l-Pulizija Maltija li ħejjiet flimkien ma' esperti barranin għandha każ b'saħħtu ħafna. Intant b'reazzjoni għal dan l-iżvilupp importanti li ħareġ fil-qorti fl-aħħar sigħat tfaċċaw għat-tastrixxuni jistaqsu għaliex xi ħadd qiegħed jaħbi l-laptop ta' Daphne li jista' jkun kruċjali biex bħalma nqabdu tresqu l-qorti l-allegati qattila jinqabdu wkoll il-mandati tal-qtil tal-istess blogger.